Fl-ewwel 8 xhur tas-sena id-deficit tal-pajjiż naqas kważi bin-nofs ta' dak li kien is-sena li għaddiet. Dan permezz ta' żieda fit-dħul u fl-infiq mill-Fond Konsolidat, tant li kien irreġistrat surplus ta' 61,900,000 euro. Mill-figuri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-perjodu bejn Jannar u Awwissu irriżulta li d-deficit naqas għal kważi 79 miljun euro minn 141 miljun euro li kien irreġistrat fl-istess perjodu s-sena li għaddiet. L-istatistika turi li fl-ewwel 8 xhur tas-sena l-infiq tal-Gvern żdied b'38 miljun euro fil-waqt li d-dħul żdied b'100 miljun euro. B'hekk id-deficit niżel għal 79 miljun euro. Id-dħul tal-Gvern ra din iż-żieda konsiderevoli minkejja li l-fondi Ewropej f'dan il-perjodu naqsu. Ir-raġunijiet wara żieda fl-ispiża tal-Gvern huma varji kif fissrilna l-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna li madankollu fakkar li ċavetta għal dan is-suċċess hija l-għaqal fl-ippjanar. L-ispiża tal-Gvern żdiedet minn issa minn fuq is-sena l-oħra, però għaliex titlaħħaq mal-saħħa, mal-edukazzjoni, mal-benefiċċji soċjali. Però l-Gvern żamma li ma taqbiss id-dħul u dħul tela iktar mill fil-fatt żiedet l-ispiża. B'hekk jaqa' deficit, tfisser l-Gvern qed jissellef inqas u allura qed iżid mad-dejn inqas. U allura d-dejn fejn fl-aħħar ta' Diċembru ħallejnieh 63.5% nisperaw li f'Diċembru jkun ħafna inqas. Il-figuri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ixejnu l-allegazzjonijiet tal-Oppożizzjoni illi d-deficit tal-pajjiż qed jiżdied. Jiddispjaċini ħafna, ġifieri din impressjoni illi meta beda dan il-Gvern amministrazzjoni daħluha f'moħħhom li da Gvern jonfoq bla rażan. Il-rating agencies, l-IMF u l-Kummissjoni għandhom impressjoni differenti. Sekk l-oppożizzjoni ma tridx tbiddel l-opinjoni tagħha fuq il-Gvern. M'għandix kummenti xi nżid. B'dawn il-figuri bħala ċertifikati ieħor ta' pjanar finanzjarju serju, il-Gvern iħares li jkompli jżid id-dħul u fl-istess waqt inaqqas il-piż tat-taxxi minn fuq il-poplu.